Grazzi li erġajtu għana għattumana għal din it-tieni parti ta' Wirtu Weredi u miegħi ingħaqad Paula Zoppardi li huwa l-Viċi Kap Eżekuttiv tal-Malta Development Bank. Grazzi, Paul, li aċċettajt l-istadina tagħna. Grazzi tal-istadina. Illum xtaqna nkunu nafu ir-rol li għandu l-MDB fil-finanzjament ta' proġetti infrastrutturali kbar. Dana, meta nitkellmu fuq daw it-tip ta' proġetti, bażikament qed titkellem qisu fuq proġetti ta' 25 miljun, 30 miljun u iktar. Sewwa, jiġifieri dawn ikunu proġetti kbar. Pereżempju, inti bniedem kumpanija jew whatever ħajamlu, pereżempju, Technology Park. Sew, jew inkella ħajamlu housing estate, affordable housing estate. Housing estate. Allura dawn ikunu proġetti kbar li jieħdu żmien twil dik il-problema l-ewwel waħda. Dawna proġetti li jieħdu żmien twil biex isiru. U barra li jieħdu żmien twil u għandek ammont kbir. Investiment kbir. Għandek ċertu riski. Għax inti ma tafx dan eventwalment se jiġri minnu, kemm se jimtelek, ħadd tagħmel Technology Park, pereżempju, ma tafx kemm se jiġbed nies u daw l-affarijiet. Allura, hemmhekk inħolqu problemi bankarji. L-ewwel netta għaliex Malta għandna bażikament żewġ banek li huma relattivament kbar għall-ekonomija ta' Malta. U mbagħad għandek oħrajn iżgħar. Issa bank meta jiġi biex isellef, ma jistax isellef fi proġett wieħed, għandek dak il-limitu fuq il-konċentrament li jista' jagħmel fi proġett. Jiġifieri ma jistax investi jekk ikun proġett kbir anke jekk jinħoġhom dar proġett mill-bank, ma jistax jitfa kwantitajiet kbar ta' flus ġo fih. Għax kien hemm dak ir-riskju. Allura kemm minħabba l-ammont u kemm minħabba r-riskju li hemm u dil biċċa xogħol li jevitaw konċentrament għandek problema jekk inti tmur il-banek. Jekk min qed jippromotja dar proġett imur il-banek. U barra minn hekk, jekk inti tmur fuq l-stock exchange, għandek tip ta' problemi oħra x m'għandekx history ta' dar proġett, m'għandekx track record, u allura n-nies jgħidulek fux jista' ninvestu din. Tifhem x'għandekx track record m'hemmx profit revenue dieħel dak iż-żmien, u allura titħallas interessi ola f'dak il-każ jekk ituk il-flus. Issa l-MDB jaħdem hemmhekk bħala katalista, jiġifieri fis-sens, illi rigward ammont, jekk pereżempju proġett jisma 50 miljun, aħna dejjem naqsmu mal-banek kummerċjali qatt ma nidħlu bank Malta Development Bank waħdu. Allura aħna nidħlu u peress li nġibu flus minn banek barranin, nkunu nistgħu naqsmu l-ammont bejnietna, bejn il-banek kummerċjali u aħna. Aħna nistgħu nselfu fit-tul ħafna l 20 sena, 25 sena, 30 sena kieku hemm bżonn. U barra minn hekk, aħna minn barra il-bankability tal-proġett inħarsu lejn dawk li jgħidulhom external. Externalities, positive externalities, jiġifieri jekk ħajgwadanja minnu l-pajjiż, aħna nqisu dawk l-affarijiet ukoll. U l-ambjent, pereżempju. L-ambjent illi inti ma tkunx tista' ġeneralment ikkwantifika. U għalhekk aħna nagħmluha ta' katalista x naqdu daw l-affarijiet u nagħtu garanziji, loans, flus. U nagħmlu pakkett sieħan minn it-tim. Kemm hija faċilità tajba għaliex il-negozjant forsi ma jkollux dak il-kapital x'jinvesti. Imma l-ambizzjoni tista' ssir realtà wkoll. Grazzi li ċarajtilna dan l-aspett tal-MDB.